fl round kienu Birkir Kara rebħu lil Balzant li tab wieħed waqt il-fittini round, iżdu xi mis miċċaw wieħed wieħed. L-ewwel azzjoni ta' sal fl-erba' minuta meta. Frikik ta' rajin għal balsan jaddi barra mill-lasti ta' Bonello fu naħa l-ohra friki ki darba minnaħata ta' Birkirkara. Kara. Jinkarika l-espert Dimitrov il il-xut għarrokna tijaw min-uħ ferm ta' minn Jan Jusevic. L-Stripes jihdu konfidenza bħli għitello għattakki per ekoluzi unna xilu min-fu ezzat ma' 36 minuta meta. Wara kross kien kienem klienes asira min difensuri Balzanin bil-ballun jasal preċi Sirdan Dimitrov illi bħxut pinġu bsaħtu minn tar fil-kaxxa l Jan Jusevic. Wara ta' l-ballun qabel ma spara fi xibka l-wihed b'wihed. kienet ferħa bla mal balsan balzan għax birkir karrena taw penalti propju fi 62 minuta. Kien Dimitrov il-twaqa fil-kaxa minn Sanano Valero, bir-referi indika s-sinjal għal-penalti. Meħtax il-metru Gonzalo Malan, bxut ċentra li il u poġġa li l-Stripes fil-vantaċ. Kienu l-Stripes il-skurjaw il-tilet u permesta Vito Plut u għar-azzjoni ferm veloċi karkariza. Bla dubju diżappunt kbir għal il li marfu xirbu konfronti għor dirett. Skor finali Birkirkara birkir Kara tlieta, Balzan wieħed biju plerta l-loba kien Sirdan Dimitrov ta' Birkirkara, Kara, referi kien Glenn Tonnam.